Id-diversi sitwazzjonijiet ta' qtuħ fil-provvista tal-elettriku fl-aħħar jiem kienu kawża ta' numri ta' problemi fin-netwerk ta' distribuzzjoni. 80% ta' dawk li esperjenzaw il-qtuħ ma damux aktar minn sija mingħajr elettriku. Il-problemi li seħħew kienu prinċiparjament kawża ta' temperaturi għoljin tas-sajf u kif ukoll peress li żdiedet id-domanda f'żoni residenzjali. Għal dan il-kap tal-Eżekuttiv tal-Enemolta l-Inġinier Jason Vella f'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħaxija hekk kif spjega li bħalissa hemm 5 timijiet esperti tal-kumpanija li qed jaħdmu 24 siegħa kuljum sabiex it-tiswijiet isiru malajr kemm jista' jkun. Jirriżulta huwa normali f'da żmien tas-sena li meta titla' it-temperatura jibda jkollok speċjalment daw l-elementi fin-netwerk ta' distribuzzjoni tagħna li jkollok uħud minnhom li jfallu. Is-Sur Vella spjega li ħafna mill-każijiet damu ħin minimu mingħajr elettriku grazzi għal investimenti ta' miljuni ta' euro fis-sena fl-1600 substation tal-Enemolta mifruxin madwar il-pajjiż li għamluha possibbli li dan il-qtuħ idum biss ftit minuti. Tajjeb wieħed li jgħid li fil-maġġor parti tal-każi il-qtuħ kien ta' durata qasira ħafna. Fil-fatt fit-80% tal-każi il-qtuħ ta' dawl ma damx iktar minn siegħa u kien hemm fil-fatt fit-32% tal-każi il-qtuħ ma damx iktar minn 10 minuti. B'reazzjoni għal dan il-qtuħ l-Enemolta ħarġet ukoll generators sabiex il-klijenti Maltin ikollhom l-elettriku f'qasir żmien. Il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia li kien preżenti għal din il-konferenza spjega li l-provvista tal-ġenerazzjoni tal-elettriku li għandha Malta huwa biżżejjed għall-użu li hawn bżonn bħalissa. Il-Ministru Farrugia ħabbar ukoll li fl-aħħar jiem kien hemm approvazzjoni ta' ammont sostanzjali ta' flus biex tul it-3 snin li ġejjin jibda xogħol fuq networks antiki u problematiċi biex jiġu eliminati l-problemi ta' sħana u l-ħsara li tista' ssir f'dawn in-networks. Fl-aħħar jiem nista' ngħid illi kien hemm approvazzjoni ta' ammont sostanzjali biex tul is-sentej 3 snin li ġejjin sa jkun għaddej xogħol mod speċjali fuq in-networks l-iktar antiki u l-iktar li huma problematiċi.